Wara l-pawża l-festi tal-miliet mit-13 ta' Jannar se jerġgħu jibdew is-seduti parlamentari flimkien ukoll mal-laqgħat tal-kumitati parlamentari. Għal dan il-għan kemm bitħejjija kif ukoll bħala prassi wara l-vaganzi d-deputati tal-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija tal-Kap Bernard Grech għattaw jum ta' team building fost laqgħat u anke diskussjonijiet fil-Mellieħa. Net News tkellem mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista fejn sostna li l-grupp parlamentari jinsab iffokat kemm fuq il-ħidma parlamentari kif ukoll dik politika favur il-Maltin u l-Awċin kollha. Kenna numru ta' laqgħat u wkoll diskussjoni politika illi twassalna anki preparazzjoni ħalli din is-sena tkun is-sena kruċjali illi fiha nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna bħala partit, nkunu aktar effettivi, aktar kompatti, imma wkoll illi nkomplu nwasslu messaġġ b'saħħtu favur poplu Malti u Awċi illi għandu bżonn il-bidla. Poplu Malti illi jrid Partit Nazzjonalista dejjem aħjar u dmirna huwa li nkomplu nagħtu l-poplu Malti Partit Nazzjonalista aħjar u iva alternattiva ta' gvern ġdid nazzjonalista. Net News kellem ukoll mal-Whip parlamentari tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar fejn insista li fil-Parlament id-deputati nazzjonalisti se jkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom b'impenn qawwi bħalma jseħħ dejjem għaliex dan huwa obbligu lejn il-poplu Malti u Awċi. Se nkomplu ninsistu mal-Gvern biex iġib ruħu denju fil-Parlament bħala l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Il-Gvern ilu l-fuq minn sentejn issa resqin lejn it-tielet sena nitolbu biex ikun hemm aġġornament tar-regolamenti parlamentari fejn fost l-oħrajn il-Gvern qed jibqa' jaħrab milli jara l-obbligi li għandu biex il-Parlament jibda jaħdem aktar u aħjar għaż-żminijiet tal-lum. Bħal pereżempju kif jiġri fil-Parlament Ingliż għaliex aħna nimxu wkoll fuq l-istess linja tal-Parlament Ingliż tal-House of Commons, il-Prim Ministru jibqa' jirrifjuta illi jkollu ġurnata dedikata għal domandi parlamentari, Prime Minister Question Time. Il-ħin ukoll allokat għall-Oppożizzjoni. Għandna il-fuq minn 14 il-abbozzi jew mozzjonijiet fil-Parlament il-Gvern jibqa' u jonqos milli jagħmel id-dover tiegħu jitellaħħom ukoll saħansitra l-ewwel qari. U insista illi l-Oppożizzjoni taħt it-tmexxija tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se tkompli żomm lill-Gvern Laburista taħt skrutinju u bħala grupp parlamentari wieħed se jkomplu jaħdmu sabiex verament ikunu l-vuċi tal-poplu.